Bir-rispett kollu, il-wan għandhom ħafna żjed affarijiet jġibu milli jġibu s-sindku. Għana jgħidu l-verità, is-sindku rrid iżżibel hemmhekk kemm hawn iktar affarijiet. Pereżempju, in-nies li hawn jorqdu barra. Ta' Sliema għandi nies qed jorqdu fil-kampijiet. Nirrapporta x'qed jiġri. Nies jorqdu fil-kampijiet. Għandi Kwisisana fej għodda bid-diplomat u reċenti fil-outdoor gym. Bid-nies jorqdu barra. Il-faqar li hemm. Aħjar il-wan iġibu fuq dawn l-affarijiet milli jġibu l-sindku ta' Sliema jgħid li tkun miskart barra. Jiena pereżempju X'iktar għandhom iġibu l-wan? Fuq ħafna affarijiet li hawn fil-pajjiż. Pereżempju, imorru Kwisisana. Morru Kwisisana, jinżlu fuq il-blat. Fejn dak il-kolonni u dak il-graffiti kollha mal-ħajt. Kont għaddi kunsillier jiena nixbet l-attenzjoni li hemmhekk se jkunu il-problemi għax dejt narax u kollox. Mur ara issa. Fi frar ta' 2022, bdow fi 2019, se bdow joborxu naqra, jikxfu l-ħadid, għax qed jifaqqa kollu, jiksu jagħtuh il-treatment sika, u mbagħad jagħmlu core test u jifqu. Fi frar ta' 2022 kont viċi sindku dak iż-żmien jien għadni, reġgħu ġew sar programm mal-Public Works fej għalu se jibdow il-proġett biex jissowu d-ħsarat li jem. Għal u kull men bil-fens, għattilom jena, għalfej kollu. Għax mux nofsu. Jisir nofs u mat nofs liħor. Nofs liħor. Għabbek jimur ħafna anzjani jem bank fejtol, għaddel u kollox. Imbeda xol, inkixef il-ħadid kollu, inkixef, vodiri kistru konkos kważi hemm fej kistru 3 pulzieri, mikxuf kollu, il-fens li bkienem għalaw il-bahar kollu, għalaw il-bahar, intelaq kollox hekk u ma tkompla xejn. Hemm jekk tmur tara l-blajjet, nofs il-blata fadal. Min informazzjoni li tkellimt mal-Public Works għallu li hemmhekk irridu naqalaw kollox jinbidel kollox. Ma ismari. Bodi, aħjar jġibu dal-affarijiet il-wan, aħjar jġibu dal-affarijiet, aħjar jġibu l-wan, ek tiżel Kwisisana stess, emmek bil-maltemp inqalaw biċċit tal-blat, ġow, emmen banju kbir u banju żgħar. Hemm blata, per eżempju, fi 2019, il-Kunsill, 2020, sorry, il-Kunsill bispiża tiegħu ġab krejn, kont kellit mal-kontrattur, ġibt kont għaddi konsillir dak iż-żmien, innexxieli nġib prezz, nofs prezz. Qed titella affarijiet ta' Kwisisana. Nofs prezz. Għatlu inti tagħmel daqsak xof ta' Sliema, give something back to Sliema. U ġibt prezz tajjeb biex neħħejna dal-blajjet, ma nafx qed tidix bla tella naqra l fuq naqra. Hemmhekk qed dik il-blata dik mara. Mur, dik. Aw, bil-kontra. Għet għandik il-blata? Ija. Kem tiżen dik? 7 tunnellati. 19 tons, 20 tons kważi, dik tiżen. Dik tellajnija minn ġol banju. Fi-2020. F'Ġunju ta' 2020. Għamilna l-ispiża il-Kunsill. Il-Kunsill. Reġa' hemm il-banju mimli. Rridu li l-Kunsill jgħidulna biex natfu aħna. Mal-MTA, u bdejt nitkellem magħhom. Għatlhom jien ma rrid nagħmel xejn qabel ma jkolli ftehim li jiena rrid jsir maintenance tal-kosta kollha ta' Sliema. Tibda minn taħt Peppi sa Tinjer u minn the point sa fejn tispiċċa ta' Sliema. Qudiem il-Waterfront Hotel. Hemm ħafna xi jsir. Kemm għandek budget għandi fis-sena? 1.3. 1.3. U inti marbut kif tonfoqhom dak 1.3? Għandek allokazzjoni għal xiex. Ħafna minnhom imorru għal ġbir tal-iskart u għal knis. Kien jmorru. Tifhem? Issa tifhem u jiena ma rridx innatfu dal-banju. Qatt jiena rrid. U kien hemm min
ċempilli biex jitnaddaf. Mustan diaqnajda, issa jagħmlu li libel ta' jridu, kumpanija ta' diving. Għax jridu nadif, għax jinżlu biex il-divers jitalbu fil-pool. Jien marrit namel xejn, jekk tmur fej surfside, fejn il-Blue Flag Beach, hemmhekk reġgħu għal uħriċenti bil-wajer, għala, għax qed jiċċedi, qed jaqa'. Ilu hekk kważi 15 sena. Bil-malteb tara il-wajer, riċenti jekk tmur tara wajer ġdid. U jien rrid, nejnu biex jitbattal dal-banju, imma jien nagħmlu programm l-kosta kollha. Kien hemm l-exiles, il-railings, biex kuntaw, il-beaches ma jqgħux taħt il-Kunsill. Ma jqgħux taħt, infatti il-cleaning tagħhom mhux il-Kunsill jagħmlu, cleansing jagħmluh bil-xedulu. Pazz maqlu għajn. Kien hemm parti taħt il-Kuvent tal-Karmlu, naqla ġofija, jajruni, nqala kollu, se jagħmluh. Xaru nofsilu saret. Xaru nofsilu. Dak bissom iġibu l-wan, dak l-affarijiet. Għal-lavorja jwaħlu fil-Konsil. Jwaħlu fil-Konsil. Per eżempju, tax jistaw iġibu l-wan, għanajlek din malaj. Li turist u Malti għanajda bil-pastas irrit jibul, mandux fej jibul, il-naħa ta' xat. Bala, l-latrini l-għanġa ta' slima huma George Nibora da Pwir. Kwisti saħna tinfetaħ fis-sajf, taħt Ferrobej li parti minna għax fil-2019 kisser kull mem il-bahar, riġna tender taħħa u nala hemmhekk għandna ġdida. Ma stajniex nagħmluha qabel għax it-turizmu biex jagħmel fontati bil-Blue Flag Beach irid jkollu toilet bil-fors, allura kull darba ma nistgħux nagħmlu xejn għax tintuża ħabba turizmu. Tizma ħabba turizmu. U ma stajniex. U jiena għax m'għandix il-mowbax nawrik l-emails. Fej jiena għamilt ebsa ma l-MTA. Li jiena I don't fucking care about Blue Flag Beach. Jien irrid l-affarijiet sow. Għalfej biex tajnu Blue Flag Beach. Somma jifda xi ħaġa nazzjonalista għall-inqas Blue Flag. Anki dika, ta' namlet ċaċ, ħobna merċajta kultant, għax qed jgegru lew ħafna Blue Beach. Għaw min jgħidlek, għaw iktar Blue Beach. Daw xadulu għaw parking bil-lew nazjonalisti. Hija verità, naħseb jekk kollha niġbdu statistika l-NSO naħseb taqbel miegħi. Mela tlaqna?